Meta nitkellmu dwar l-immigrazzjoni, sikwiet nużaw vokabolarju li xi wħud minnu jinħtieġ lajnuna tal-esperti biex nevitaw li nkomplu nxerdu informazzjoni żbaljata u nifhmu aħjar kliem li nnisnu b'mod regolari bħal ngħidu aħna it-terminu immigrant irregolari. F'dan is-sens huwa importanti wkoll li kemm jista' jkun nevitaw it-terminu immigrant illegali għal ħafna raġunijiet fosthom illi dan it-terminu jagħti konnotazzjoni negattiva ħafna għall-azzjoni li fil-fatt mhijiex kriminali. Apparti minn hekk, persuna f'jan nifisha ma tistax tkun illegali hija l-azzjoni li persuna tagħmel li tista' tkun identifikata bħala attività kriminali. The Real Picture huwa proġett li kiseb fondi mill-programm Erasmus Plus tal-Unjoni Ewropea maħsub li jgħinna nifhmu aktar fuq il-kumplessità tal-migrazzjoni bilan li d-diskussjoni tkun aktar oġġettiva, teknika u ċara. Dan il-proġett li jibni fuq il-proġett li sar qabel bejn disa' msieħba minn Franza, l-Italja, Slovenja, l-Greċja u n-Niġerja magħruf bħala Marsa Enterprise huwa maħsub li ż-żgħażagħ ikunu involuti aktar fid-diskussjoni. U jwessaw l-iskop tal-kampanja li fost oħrajn qed issir fuq il-medja soċjali. Il-proġett jiffoka fuq il-ħolqien ta' kontenut li jispjega l-policies u l-istrateġiji tal-Unjoni Ewropea. L-Europarlamentari Cyrus Engerer li huwa membru sostitut fil-Kumitat tal-Libertajiet Ċivili tal-Parlament Ewropew għal il-persekuzzjoni ta' kuljum għax ma tistax tgħix il-ħajja tiegħek inti minn inti hija inaċċettabbli. U f'dan is-sens huwa pożittiv għal l-Unjoni Ewropea qed taħdem biex kull persuna tkun imħarsa u rispettata. Ix-xogħol tagħna fi żmien li ġej irid tkompli jkun sabiex naraw illi din l-Unjoni Ewropea illi nemnu fiha, dan il-pajjiż illi nemnu li għandu jagħti l-libertà sħiħa lil kull persuna jibqa' jkun pajjiż illi jkollu idejh miftuħa għal dawk kollha illi ikunu għaddejjin minn din it-tip ta' persekuzzjoni. Jekk trid tkun taf aktar dwar dan il-proġett u anke termini partikolari relatati mal-migrazzjoni, żur is-sit elettroniku therealpicture.internprise.eu. U laqgħet insemmu iż-żgħażagħ bejn Novembru u Jannar li għadda JCI Malta u l-Uffiċċju tal-Parlament Ewropew f'Malta inaqdu flimkien f'inizjattiva Enterprising Europe biex jispjegaw aħjar l-opportunitajiet Ewropej lill-imprenditurri żgħażagħ jew dawk li jixtiequ jibdew negozju għal rashom. Dan sar fil-forma ta' kors online għal żgħażagħ li b'mod partikolari qed isibu sfidi speċifiċi biex jibdew jiżviluppaw u jsostnu negozju fi stat membru tal-Unjoni Ewropea. We support our members to develop their leadership skills through providing opportunities related to personal development, business and entrepreneurship, community action and international collaboration. And as you can see, with this specific course, we tried to do a little bit of all of that. Il-parteċipanti kisbu tarif dwar kif il-liġijiet tal-Unjoni Ewropea jaffettwaw l-intrapriża b'mod dirett u indirett. U kif il-negozji jistgħu jinfluwenzaw il-politika fuq livell Ewropew. Fit-tmiem il-ħames sessjonijiet ta' dan il-kors ikkoordinat minn Elaine Cordina mill-Uffiċċju tal-Parlament Ewropew saret iċ-ċerimonja ta' graduazzjoni b'mod virtwali li matula il-parteċipanti stampaw iċ-ċertifikati u f'ċerimonja differenti minn dawk li mdorrijin bihom ippużaw quddiem il-lenti tal-kamera tal-laptop jew it-tablet tagħhom. I hope that now you are better placed. You are better placed to know how the EU affects you as young entrepreneurs. We live in an age of misinformation, so actually having the right information is the key, a big first step, I think, in the right direction. Inti wkoll tista' tkun taf aktar dwar l-opportunitajiet tal-Unjoni Ewropea billi żżur il-websites uffiċjali tal-istituzzjonijiet jew il-paġni ta' Facebook tal-Uffiċċju tal-Parlament Ewropew jew tar-rappreżentanza tal-Kummissjoni Ewropea f'Malta. Wara l-mart tal-qalb, il-kanċer l-aktar li joqtol nis f'Malta u fil-komplement tal-pajjiżi fl-Unjoni Ewropea. In 2020, while we were all fighting against the COVID-19 pandemic, many of us were fighting a silent battle. A battle against cancer. We lost more than 1 million Europeans to this disease. Parents, friends, loved ones. And sadly, the number of cases is on the rise.
L-aħbar tajba hija li bejn 30 u 50% tal-każi tal-kanċer jistgħu jiġu evitati. Dan jista' jsir billi ma mpejpux, niklu aktar frott u ħaxix. Użu moderat tal-alkohol. Bilanċ fl-ammont ta' kaloriji li nikkonsmaw kuljum u li nagħmlu eżerċizzju fiżiku. Il-prevenzjoni hija l-aktar strateġija effettiva għall-kontroll tal-kanċer u l-Unjoni Ewropea qed issaħħaħ il-ġlieda tagħha kontra din il-marda errieda. Il-pjan tal-Unjoni Ewropea tnaqqis tal-persuni li jmirdu bil-kanċer huwa bbażat fuq 10 inizjattivi ewlenin li jduru mal-prevenzjoni li l-kanċer jinstab fażi bikrija u kura fil-ħin. L-Unjoni Ewropea trid li l-pazjenti tal-kanċer kollha irrispettivament jgħixux Malta jew il-Ġermanja ikollhom l-aqwa mediċini, l-aqwa trattamenti u l-aħjar kura, bilan li jkollhom kwalità ta' ħajja aħjar. The fight of those battling cancer is our fight as well in Europe. Il-Parlament Ewropew għandu kumitat speċjali fil-ġdida kontra l-kanċer li xogħlu huwa li jevalwa l-opportunitajiet li għandha l-Unjoni Ewropea biex tieħu azzjoni konkreta fosthom fir-riċerka waqt li jikkonsidra liġijiet u miżuri biex jgħin fil-prevenzjoni u l-ġlieda tal-kanċer.